F'l-24 ta' frar ta' sena l ewwel l-ewel truppi russi invadew il-pajis ġar ta'ħom l-Ukrajna. Minda kinar l ewropa bdiet iġġarra b'mux biss traċedju mana, b'miljoni ta' Ukreni spustati il-barra minn pajisom bħala refugjati f'pajizi Ewropej, imma u koll impatt ekonomiku li ma bħalu. L-invażjoni russa seħħet eżattek fil-ekonomija madwar l-Europa, kienet se tibda l-proċess delikat biex tirkupra wara d-daqqa ta' ħarta tal-pandemija. Madwar il-kontinent dan is il staram ġdit, wassal għal kriżi oħra l isplodiet il-prezzijiet tal-ikelu ta' prodotti essenzjali oħrajn u aggravat il-pressjoni fuq l-ekonomiji. Madwar l-Ewropa kollha, l-attività ekonomika baqgħet baxxa b'inflazzjoni persistenti u b'kondizzjonijiet finanzjarji aktar ebsin. Iżda minkejja dan iċ-ċpar kollu fl-isfond rapport internazzjonali wieħed wara l-ieħor taw ċertifikati tajbin ħafna r-riżultati li qed l-ekonomija Maltija aktar rapporti reġenti kienu dawk li ħarġu l-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu DBRS Morningstar. Il-Fond Monetarju Internazzjonali osserva li din is-sena u anki s-sena d Malta se jkollha t tin l-akbar ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Minħa taħħa DBRS Morningstar reġet konfermat għal darbohra l ola klassifikazzjoni li kienet tat l-ekonomija Maltija dik ta' li għab b'tendenza stabbli. L-ekonomista Jessica Camilleri remarkat pa għanjus li rapport internazjonali pozittivi u l-prospettivi stabli jġdu r-reżiljenza li uriet l-ekonomija maltija wara l-pandemija u manki jissa u ddim l-impatti tal-gwerra fil-vanta l ewropa Dan seħ minn kejja li bħala ekonomija ċkejkna l-ekonomija ta' pajizna hija sensittiva ħafna għal xokkijiet li jġu minn barra. Kenna u mill-iktar ir kupru ekonomiku maġġel. U dak kien sforz ta' kemm l-inizjattivi li l nħarġu minnha tal-gvern f'dak iż-żmien kif ukoll l-inizjattiva tal-interapriża u tal-konsumaturi lokalment ukoll. Li jien ukoll kien um, il-settur -il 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 tat turizmu. Min kieħat ċirkustanzi internazjonali diffiċli, Malta reġistrat rata tal-inflazzjoni aktar baxxa mir media medja tal-Unjoni Ewropea u tal-Zona tal-Euro. L-ekonomista Jessica Camilleri identifikat pala fattur ewlini li kontribwixxu għal dan id-deċiżjoni tal-Gvern li intervjeni biex ma jħallix li bħal maġara f'pajjiżi oħrajn jolew il-kontijiet tad-dawl il ta u l-prezzijiet tal-fuels għal-familji u għan-negozji f'dan il-rapport kol kollim li Malta kella wahda mill asrati rati mal-medja Ewropea għal-nqas. dan u sforz ukoll tal-gvern bid-deċizjoni li jissussidja ir rati tal-enerġija. L-ekonomista għalet li x-xur li ġejjin il-pajis jirriti kompli se bilanċ u dejjem jara li ma' inizjattivi kunu meħtijġa biex tinżamm il kompetittività tal-pajis il-konsum lokali jibqa li fil-wat li jibqa jiġu kontrollati id-deficit u d-dejn tal-pajis. Propju din il-ġima, statistika uffiċjali konfermat li l-gvern għet iżomma l-miriti għaw fejjitlu t-taqqis tal-deficit u l-kontroll tal-dejn nazjonali.